Id-Dwejra fil-punent Għawdex qrib San Lawrenz hija żona kostali magħrufa l-ġeoloġija unika tagħha u veduti li jsaħħru. Din iż-żona tinkludi bosta karatteristiċi naturali ta' importanza kbira fosthom l-irdumijiet, il-blatt tal-baħar u bosta widien. Hija wkoll l-attrazzjoni ewlenija turiżmu l-awm, l-addasa u għall-istorja naturali rikka tagħha. Ir-regolamenti proposti se jirregolaw l-ewwel park ġeoloġiku ta' Malta li jinsab propju fil-bajja ta' Dwejra f'Għawdex kif ukoll l-ambjent naturali tal-madwar fiż-żona tal-Qawra ta' Dwejra. Il-konsultazzjoni pubblika tnediet waqt mixja edukattiva fil-bajja ta' Dwejra bis-sem tal-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri flimkien mal-Kap Eżekuttiv tal-ERA Kevin Merċieqa, rappreżentanti tal-Kunsill Lokali, EcoGozo, studenti u stakeholders oħra. Il-Ministru Dalli qalet li l-konsultazzjoni pubblika timmarka pass importanti fis-salvagwardja ta' wieħed mill-iktar siti naturali ta' Malta. Din hija żona li għandha interess ġeoloġiku, ekoloġiku u anke kulturali u rridu li b'dan il-mod naraw li din iż-żona tibqa' tintuża li naf li tattira ħafna u ħafna nies imma fl-istess ħin naraw li tkun protetta b'mod partikolari fejn jidħol ukoll daw tliet aspetti, ġifieri l-aspett ġeoloġiku, ekoloġiku u anke dak kulturali. Ir-regolamenti jipproponu twaqqif ta' kumitat ta' tmexxija li se jassisti lill-ERA u lill-EcoGozo fl-implementazzjoni ta' miżuri ta' konservazzjoni u fit-tmexxija ta' attivitajiet rikreattivi fiż-żona protetta, inkluż il-kontroll tal-permessi. Dawn ir-restrizzjonijiet jinkludu l-projbizzjoni ta' kwalunkwe rimi ta' skart, protezzjoni tal-ispeċi, il-ġbir ta' fossili, l-off-roading, kif ukoll ir-regolamentazzjoni tal-ikkampjar li se jibqa' permess. It-tqabbit tan-nar se jkun projbit f'żoni ta' riskju għoli fis-sit ta' Natura 2000, restrizzjonijiet fuq it-tniġġis tad-dawl u tal-istorbju fiż-żona ta' Dwejra diġà jeżistu għall-baħħara. Iżda dawn issa se jiġu estiżi lejn iż-żona interna biex jiġi projbit dawl dirett fuq l-irdumijiet, mużika qawwija jew kull storbju bla bżonn fil-parti terrestri ta' sit protett. Permezz ta' dan il-konsultazzjoni pubblika se nkunu qegħdin nisemgħu mingħand kulħadd sabiex din iż-żona ta' Dwejra tkun ippreservata, tkun ikkonservata kif ukoll naraw li l-użi kollha li iseħħu fil-preżent hawnhekk ġewwa dan is-sit isiru b'mod tajjeb, isiru b'mod ukoll li jkunu qegħdin jirrispettaw l-ambjent tant sensittiv hawnhekk. Il-Kap Eżekuttiv tal-ERA Kevin Merċieqa qal li l-konsultazzjoni pubblika se tkun essenzjali biex l-ERA tanalizza s-sottomissjonijiet li jaslu fejn meħtieġ temenda r-regolamenti proposti. Il-konsultazzjoni pubblika hija miftuħa sa 3 ta' Marzu li ġej.